ħbieb, inselmilkom u nistedinkom għal video ieħor minn tiegħi. Illum il-video li ħanagħmel jismu Total 34, Total 34. Issa tkunu tafu għaliex semmejtu hekk, tajjeb? Hawnhekk għandi daw in-numri mill-1 sas-16, tajjeb? Issa jien irrid nagħżel erba' numri li meta ngħoddhom fl-imkien jiġu 34. Issa dik hemm regola ġifieri mhux taqbad tagħżel tempju 1, 2, 3, 4 għax mhux seġu 34. Issa ngħidlikom kif tittamel ir-regola tal-logħba. Imma meta tgħoddhom dawn l-erba' numri ħajġukom dejjem 34. Tażlu x'tażlu. Dejjem bir-regola, alright? Mela, ħanibdew. Ħanagħżel pereżempju number 10. Mela. Naqbad in-number 10. U għamiltlu sinjal tajjeb. Issa l-orizzontali u l-vertikali fejn u hemm it-ten dawk ma nistax naġgħu nużhom. Mela jien ħaqtaħħom tajjeb. Ħaqtaħħom. Jiġifieri ġew hekk. Tajjeb, ma jiġifieri l-attu, l-6, l-9, l-11, l-12, l-4 dak ma nistax naġgħu nużhom. Mela, issa nażel ieħor, nażel pereżempju 7, tajjeb. Ħa nażel is-7. Mela. Nażel is-7, tajjeb. Issa l-istess il-vertikali u l-orizzontali ma nistax niżhom u naqtaħħom. Mela. Tajjeb. Jiġifieri għandi t-ten u s-7 dawk għażiltom. Issa rrid nagħżel fejn m'hemmx is-sinjal maqtuħ. Mela nagħżel is-16. Ħa nagħżel is-16. Nagħżel is-16. Però huwa ħbieb. U l-istess nagħmel fejn hemm in-numri dawk naqtaħħom. Issa jien għażel is-7, it-ten u s-16. Qed taraw għandek is-7 fejn huwa ċ-ċirku. It-ten u s-16. Issa li baqa it-tu, it-tri u l-fol l-esti dawk maqtuwin, dak maqtuwin, baqa li bil-fors trid nagħżel il-1. Mela, nagħmel il-1 hekk, tajjeb. Hija taw il-1. Għandikom naqsew ta' taraw u naqta' fejn hemm l-angoli. Jiġifieri issa qed taraw in-numri, mela għandek it-ten, għandek il-1, is-7, it-ten u s-16. Issa jirettilkom il-video jismu Total 34. Ha semmejtu hekk għax meta inti ħatod dawn l-erba' numri li hawn, suppost lan se jiġi 34. Mela għandek 16 plus 10, 26. 26 plus 7, 33 and 1, 34. Ħbieb, għamlu waħda bħal din. U għażlu tridu numri. M'hemm bżonn tażlu daw, tista' tażlu faj. Imma l-importanti li meta tagħmlu tażlu n-numru, il-vertikali u l-orizzontali ma tużawhomx ta' fejn kien hemm in-numru. U tażlu u tibqgħu sejrin sa kemm tagħmlu erba numri. Suppost kull darb li tagħmlu hekk, jekk tagħmlu tajba, meta tħoddu n-numri l-erbuħ huma, ħajġukom total ta' 34, 34. Ippruvaw ħbieb. Nispera li jirnexxilkom. Huwa esperiment ħafif li jistgħu jippruvawh it-tfal, mhu esperiment li ħajweġġa' ħadd, anzi huwa esperiment li dak li jkun jgħaddi żmien. Okej? Qed taraw hekk ikun il-kartuna ħbieb dawn in-numri. U mbagħad dejjem tagħmel iċ-ċirku inti fejn ħa tagħżel u fejn ikun hemm in-numru il-vertikali u l-orizzontali tiegħu tittaqtaħħom ma jistax tużhom. Mbagħad u taġa' tibqa' il-1 pereżempju, hawn imbagħad tagħżel it-ten l-istess, is-16 l-istess. Mbagħad kien baqa' l-1 waħdu jiġi. Ta' issa pereżempju tagħżlu numri oħrajn xorta ħiġikom derti fuq l-anser, basta għamlu kif suppost kif qed ngħidilkom jien, għalhekk qed ilkom bir-regolamenti, okej? Nispera li oġobkom dan l-esperiment u pruvaw ħbieb. Affarijiet ta' tagħlim. Jiena nħobb biex nagħmel videos li naf minn kull naf Magics
esperimenti, poezii, dischi, l'affarijiet ta' li. U kollox, niprofa vita kaj missa jkun magics li jkun hemm fej jistgħu weġġgħu għal ħares għat-tfal. Dawk niprofa nevitom. Naf ta' magics imma kaj missa jkun irid nevitom għax marriġ imħabba fija kemm xi tfal u jippruvaw iwaġġa' xi ħadd missew. U jiena marriġ nippreferi ma narax ħafna likes u ma jweġġa' ħadd milli nara ħafna likes jew views u jweġġa' xi ħadd għal ħares ħadd. All right, inħallikom dan mela u narakom darb oħra.